L-għaqda volontarja Emergency Fire and Safety Unit issa tinsab mamra b'numru ta' tinet ġodda magħrufa bħala Rapid Deployment Tents, tinet li jistgħu jiġu armati f'ħin qasir u jintużaw f'każ ta' emerġenza marbuta ma' diżastri naturali. Dan l-investiment kien possibbli permezz ta' nefqa ta' madwar 40,000 euro fi proġett li ttella fuq sentejn bil-parti l-kbira finanzjata mill-Malta Community Chest Fund Foundation. Spjegatilna aktar dwar dan id-Deputat Direttur fuq l-Amministrazzjoni Marija Vassallo Mikallef. Permezz ta' dan il-proġett irnexxielna nakkwistaw numru ta' tinet illi fihom nistgħu nakkomodaw rescuers barranin illi huma mħarġa b'mod professjonali fis-salvataġġ u illi jistgħu jenuna f'każ li Malta jinqalala xi emerġenza ikunu jistgħu jiġu f'ħin qasir u jassistu billi jawmentaw in-numri tal-volontiera tagħna u jidħlu fuq xenarji ta' salvataġġ fejn ikun hemm bżonn l-għajnuna. Tul tmiem il-ġimgħa madwar 60 volontier tas-salvataġġ minn 7 pajjiżi ħadu sehem f'waħda minn numru ta' attivitajiet li ttellaw matul dawn is-sentejn bħala parti minn dan il-proġett fejn użaw xenarji differenti f'eżerċizzji ta' salvataġġ b'tekniċi speċjalizzati fit-tiftix u s-salvataġġ urban. Simulex 19 hija waħda mill-attivitajiet ta' dan il-proġett blan ewlieni kien it-tħejjija tal-volontiera tas-salvataġġ f'każ ta' diżastru naturali. Dan u wieħed mill-għanijiet tal-Assoċjazzjoni Ewropea għat-Timijiet Volontiera tal-Protezzjoni Ċivili, waħda mill-fundaturi tal-EFRU. L-EFRU ilha mwaqfa dawn l-aħħar 13-il sena bil-għan li tassisti l-protezzjoni ċivili f'każ ta' emerġenzi nazzjonali. Spjega aktar fid-dettall id-Deputat Direttur tal-Fondi u Relazzjonijiet Pubbliċi Keith Borch. L-EFRU kienet waħda mill-fundaturi ta' organizzazzjoni fuq livell Ewropej jisimha Evolsar fejn l-Evolsar tħaddan numru ta' teams kollha volontiera biex jitħarġu flimkien u jgħinu lil xulxin f'pajjiżi differenti. Nitħarġu flimkien on a yearly basis u dan il-proġett li għandna huwa wieħed minn dawn l-attivitajiet li norganizzaw. Waqt preżentazzjoni ta' ċertifikati ta' parteċipazzjoni, il-Ministru Michael Farrugia faħħar il-ħidma ta' dawk kollha li ħadu sehem u spjega kif kulħadd għandu jaħdem jitfit bħala komunità waħda, ban wieħed. Spjega kif bħalissa għaddejjin b'inizjattivi biex dawk fis-settur tas-salvataġġ jitħarġu dwar il-possibilità ta' tsunami fil-Mediterran. Dan sabiex kulħadd ikun maqut f'każ ta' kwalinkwe eventwalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.